Buongiorno, Revole. Taħseb li kona mezzjandu jirriżenja wara li ħareġ il-bira? Idi minn ħalli fidejn il-grupp issanna laqgħa tal-grupp ta' wieħed jiddiskuti dil issue mbagħad wieħed jara ta'. Però l-opinjoni personali tiegħek żgur għandek opinjoni. Ma l-opinjoni nżommu malija mhux għalfejn noqgħod ngħidhom hawnhekk. Jiena persważ li għaddejja diskussjoni, persważ li rridu nħarsu lejn ħafna affarijiet ta' hi. Ħadd titkellmu fil-grupp parlamentari fejn tak sew jiena? Ma nafx jekk jista' jitkellmu qalbina li nafu huwa li għandi laqgħa issa mhux hawnhekk mhux kassirja, imma fid-diskussjonijiet mbagħad inħallu, però jibqa' żgur li dak li aħna nagħmlu nagħmlu għal ġid tal-pajjiż ta'. Grazzi tax-xogħol li intom tagħmlu.